Investiment ta' €2 miljun sal-aktar taħriġ ta' kwalità. Dan l-investiment minn Able Academy li ġiet imwaffqa lura fl-2015 u li hija ċentru ta' eċċellenza iffukata fuq taħriġ fil-qasam taż-żejt. Waqt żjara mill-Ministru Chris Cardona ntqal li b'dan l-investiment l-Akkademja ser toffri taħriġ lill-istudenti b'korsijiet fejn fihom huma jiġu preparati b'mod sħiħ għall-karriera tagħhom. Dawn il-korsijiet li bdew f'Marzu 2015 ser iwasslu biex jinħolqu madwar 150 post tax-xogħol fit-18-il xahar li ġej. Able Care, il-kumpanija li fiħdana topera din l-Akkademja, hija l-istess kumpanija li aktar kmieni din is-sena ħabbret investiment ta' 55 gas, iżda anke taħriġ prattiku permezz ta' simulatur. Dan is-simulatur jintuża mill-istudenti sabiex jgħinhom għar-realtà ta' dak li ser ikun qed jistennihom fuq il-post tax-xogħol tagħhom il quddiem fuq ir-rig taż-żejt. Id-direttur tal-kumpanija Angelique Maggi spjegatilna l-importanza tas-simulatur. Tagħtihom mezz u ċans fejn huma jistgħu jippreparaw ruhom għal sitwazzjonijiet differenti li jistgħu jiġru fuq ir-rig. Issa tapprezzaw id-differenza li fuq simulator jekk tmur xi ħaġa ħażina mhix l-aħħar tad-dinja. Ma ġara l-ebda inċident għax tafas ir-reset button u terġa' tibda mill-bidu. Fit-tmiem iż-żjara d-direttur ħabbret ukoll li l-istess kumpanija s-sena li ġejja ser tinvesti f'simulatur ieħor din id-darba għal taħriġ fuq krejn u manutenzjoni.